Iżażuha Krista Gawċi mir-Raba Għawdex u li hija residenti s-Sannat hija 6 persuna li tresqet brabta mas-serqa ta' 226 kg droga minn kontejner fil-barracks tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħalsafi. Ma ngħatax li ħelsin mill-arrest minħabba li għad hemm ammont ta' droga li għadha ma ġietx irkuprata. Dan apparti li nies li setgħu kienu involuti għadhom ma tresqux il-qorti. Fil-preżenza ta' omma fawla numru 2, iż-żagħżugħa ta' 21 sena wieġbet mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontriha. Il-pulizija min-naħa tagħha qalet illi mill-ammont ta' droga misruqa s'issa ġew irkuprati 80 kg u l-bqija għadha qed tiġri fis-suq. Il-prosekuzzjoni saħqet li l-pulizija għandha filmati tas-sigurtà fosthom diversi filmati tar-rotot tal-vetturi li allegatament ġarru droga misruqa. Dan apparti li ġie stabbilit li ġew użati żewġ karozzi, waħda minnhom tinstaq mill-istess Krista Gawċi. Cleven Paċ li tressaq il-qorti jumejn ilu jiġi l-arus tal-akkużata. Il-prosekuzzjoni qalet li l-karozza tagħha tal-għamla Toyota Vitz kienet fil-post tas-serqa u fiha kien hemm iż-żagħżugħa Gawċija bħala xufier. Dan apparti li mill-locations tal-mobile irriżulta li kienet il-ħin kollu fil-post tas-serqa għalkemm min-naħa tagħha qalet li l-mobile ma kienx fuqha. Iġiet arrestata fis-26 ta' frar fit-3:30 ta' filgħaxija. Fil-qorti ngħid ukoll li kien missier l-arus tagħha li kellem il-pulizija u dan ħada lejn id-depow tal-pulizija u minnu fih bdew l-investigazzjonijiet fil-konfront tagħha. L-avukat Daniel Tabone mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispettur Joseph Merċieqa u Mark Merċieqa qed imexxu l-prosekuzzjoni. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Adriana Zammit deru għal Gawċi.